ربنا دولتيك والفرج تعلقلوب هن علينا وفيس مكهنسنا ميل سارت لي جربنا في دنوب خلصني شمولي فوق لي موتي هين صالحتي هتحول ايدك ضايفني ونضفنا ميد بيات هارونا سابيش نيشو على ديم صافي raw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallej dmirijieti. ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu il-Oddisija b'suffraġġju tal-mejta Kikka Kallejja. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li jurina ibnek meta kien moti għall-mewt għalina. U li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal-mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jiena m'għamilt xejn. U Alla sema t-talba tagħha. Huma sejrin bija għall-mewt. Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru iħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nista' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minnu li Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu s-sewwa? Erġgħu lura fejn isir il-ħaq għax dawn taw xhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: ej joqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tajt, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: int li xjeħt fi żdunitek sa fl-aħħar dnubietek tal-imgħoddi laħquk.
dawk id-nubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont ikkundanna nies bl-ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal toqtolx lil minu bl-ħtija u l-bniedem sewwa. Issa ħajdli ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U qallu, taħt siġra tad-deru. Qallu Daniel, sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu, jan nisel il-Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassitlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn ulied Ġuda ma qaditx ħżunietkom. Għajdli, mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U wieġeb, taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, intu koll, b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna biex xabla f'idu biex jaħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemgħa kollha għajtet bleħen wieħed u birku lil Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għal żewġ tixjuħ, għax bi klimhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw u għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom riedu jagħmlu lil ħadd ieħor u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Għadda ħajr il-Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni fejn hu jrejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ma nibżax mulej mill-ħsara għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kaġġi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inqumu b'rifqa għall-Evanġelju. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jiena ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb, jgħid il-mulej, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Glorja u tifħir lilek Kristu. Min fostkom u għabla dnub jixtħila l-ewel ġebla, il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela' lejn il-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġeħdejh u qad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad lill-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu, Mallim, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn nħaġruhom.
Imma inti xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli ikollhom fuq xi xluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trapp. Billi dawk li baqgħu jistaqsuh qam dritt Ġesu qalilhom minn fostkom huwa bla dnub jitfalgħu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mix-xjuħ u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Ġesu qam dritt u qalilha, dawk fejnhom mara, ħadd minnhom ma kkundannak, ħadd Sinjur qaltlu, u qalilha Ġesu, mela anqas jien ma nikkundannak, mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Eżis kemm sabiħa din is-silta li turina tassew min kien Ġesu u kif jirraġuna Ġesu. Ħafna drabi ir-raġunament ta' Ġesu ma jaqbel xejn mar-raġunar tagħna. Aħna forsi nikkundannaw, imma Kristu jgħader, Kristu jaħfer. U allura ir-raġunament tiegħu naturalment dawk li marru biex jikkundannawha xriedu li tiġi mħaġra. Imma Ġesu jisfidhom biex jarfu l-ewwel id-dnub tagħhom. U lil tat-tieni Ġesu jagħtihom il-grazzja biex tibda ħajja ġdida. Issa eżis aħna nistgħu insibu ruħna ma tal-ewwel jew inkella ma tat-tieni. Jiġifieri qabel nixtħu l-ġebel lil xulxin niftakru dejjem f'dan il-kliem ta' Ġesu li jfakkarna li ħadd mhu meħlus mid-dnub. U allura l-ewwel irridu naraw x'nagħmlu aħna qabel nikkundannaw lill-oħrajn. U hawnhekk naraw il-modrija, il-miżerikordja ta' Ġesu għal dik il-mara. Ġesu lil dik il-mara ma ġalix tistħi, laqqas titbeżza, imma b'dik l-imħabba kollha Alla ħadd ma kkundannak għax idu jħaġruha. Menna lanqas jien ma nikkundannak millum il-qudiem tidnibx iżjed. Men eżiż dak li jrid Ġesu li aħna imbedu minna il-ħażin. L-ikbar gwaj li għandu l-bniedem huwa id-dnub. Għax id-dnub niksruha ma' Alla. U ma' Alla mhux niksruha, inkunu ħbieb miegħu bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna, nitolbu ħnebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għall-Knisja midimba u qaddisa fl-istess ħin biex titlob bl-insistenza id-don tal-maħfra għall-ulieda nitolbu. Għal minnu responsabbli mill-ġustizzja biex jaqdi dmiru bl-onestà u mingħajr ma jħares lejn l-uċuħ nitolbu. Għal familji li huma mifrudin minħabba nuqqas taqbil u ta' fedeltà jew kaġun tad-divorzju nitolbu. Għalina biex inqumu mid-dnub u nimxu bil-ferħ wara Kristu li huwa d-dawl għal ħajjitna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missierna, ibnek Ġesu ġie fid-dinja mhux biex jagħmel ħaq minna, imma biex bih jassalva. Għati lilna midibin msejkna id-don tal-maħfra
biex nimxu fid-dawl tal-verità u tal-ħelsien bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla li tista' kollox, għatti widin għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sakrifiċċju li aħna sejrin nofrulek, naddaf lil qaddejja tiegħek lil min għandek ħadu t-talim tal-fidi nisranija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien raddulek ħajr. Inti bħala bniedem veru bekka l-ħabibu Lażru u bħala Alla jew minn dejjem qajmu mill-qabar, hekk ukoll iħenna għalina bnedmin u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu. Biħliq tajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok
danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kikka Kallejja li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqazzom mal Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minoħa tjalina. Taddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek li missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Dan huwa Kristu li għalinna għal bniedma u sobina u ma jwarra biex ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ġesu tiegħi rasek lażiża min jigizlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer u ħel Ġesu tiegħi fahidu fuq ħaddej kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer u ħel Ġesu tiegħi ġismek imqaddes min blaħmina ħarsib kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer u ħel Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa għamil li bijom neħilsu dejjem mill-ġibdiet ħżina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, Om tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer tal-qlub safin Marija Om ħanina min qalbna nitolbuk għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk Morru fil-paċi ta' Kristu.